Il-Prim Ministru Joseph Muscat għandu l-fiduċja unanima tal-Grupp Parlamentari kollu. Flaqa tal-Grupp Parlamentari 2:00 f'Kastilja, il-Prim Ministru talab li jittieħed vot ta' fiduċja b'mod sigriet, bir-riżultat kien wieħed unanimu ta' fiduċja fil-Prim Ministru. F'istqarrija l-Partit Laburista qal li l-vot ittieħed wara l-laqa tal-Grupp Parlamentari li matula kien hemm sens kbir ta' responsabbiltà. Qal li l-Grupp Parlamentari ikkonferma unanimament l-impenn li l-Gvern ikompli jwettaq il-mandat elettorali tiegħu għal-leġislatura kollha. Żied jingħad li l-laqgħa tal-lum kienet parti minn proċess li se jitkompla u li se jwassal għal deċiżjonijiet. Fit-tmiem il-laqgħa l-Prim Ministru ddikjara li hekk kif kien kritikat għal stqarrijiet li għamel dwar l-iżviluppi fil-każ ta' qtil ta' Daphne Caruana Galizia huwa mhux se jkun qed jagħti l-kummenti tiegħu. Minħabba wkoll il-statements li għamilt fil-jiem li għaddew ġejt sottopost għal kritika li m'għandix nagħmel aktar dikjarazzjonijiet u ħanżomm ma' dik il-qagħda, grazzi ħafna. Fil-Parlament il-Prim Ministru qal li l-investigazzjoni mistennija tintemm fis-sigħat jew il-jiem li ġejjin. Qal li immedjatament wara ser ikun qed jagħmel stqarrija fejn ser ikun qed jispjega id-dettalji kollha. Fiċ-ċirkostanzi fejn għaddejjin interrogazzjonijiet, naħseb l-aħjar ħaġa li din il-Kamra tagħmel anke minħabba li qiegħed nirriafferma l-impenn politiku tiegħi illi la darba tkun konkluża l-investigazzjoni mhux qed nara li ħaddum kif qed naraw l-affarijiet, kif qed nara l-affarijiet xhur jew ġimgħat imma kwistjoni ta' sigħat u ta' jiem illi immedjatament wara fl-ewwel seduta ta' wara jinku qed niġi nagħmel l-istqarrija tiegħi nagħmlu dibattitu f'din il-Kamra u jingħataw l-informazzjoni kollha u jkollna anke diskussjoni politika f'dan ir-rigward, Sur President. Madankollu l-Prim Ministru sostna li dan id-dibattitu ma setax isir illum hekk kif l-investigazzjonijiet għadhom għaddejjin. Jekk id-dibattitu isir illum, numru minn dawn il-mistoqsijiet u numru mill-fatti li nixtieq naqsam ma' din il-Kamra jien ma nistax nagħmel dan. Għaliex l-investigazzjoni hija waħda li għadha għaddejja u kwalunkwe kelma li nista' ngħid u anke ġejt akkużat li għax qed u tajt informazzjoni b'xi mod jew ieħor stajt nippreġudika l-każ, żgur mhux ħanħalli l-ebda statement u nixtieq li l-statement ikun sħiħ li nagħti lil din il-Kamra ma nemminx li qiegħed f'pożizzjoni li llum naqsam l-informazzjoni kollha li jixraqilha din il-Kamra f'dan ir-rigward. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.